Il-ġimgħa, is-7 ta' filgħaxija. Ta' Ġiesu, il-Belt. Għaddejja qudiesa. Waqt l-omerija. Raġel mhux Malti, ta' 33 sena. Jidħol fil-Knisja. Jibqa' tira lejn l-artar. Jitla minn wara l-artar. Iwaddab il-kurċifiss l-isfel. Bniedem jidħol b'ġirja hawn ġew, daħal wara l-artal, tara t-taraġġ, waqqa' dak il-kurċifiss. Jajja lil dawk preżenti. Iwaddab il-gandlieri. L-olma għalab il-kurċifiss, kolħat bikkem, raħri għal il-kurċifiss nieżel, ma għalab il-gandlieri l-ġew. Donna bħal bniedem kien jafu hawn ġew. Daħal bil-qeda fuq dal-bank u miflix konta l-mafidu, u mbagħad qam ftit wara u tara dritt fuq l-artar. Jgħidilhom li l-insara ma jipprattikawx dak li jippritkaw. Kien diskors li għalma ta' kien flash li għana li nipritkaw il-fraternita u dan namlu kollox bil-maqlub. Il-ġemgħa tqum u tipprova twaqfu. Jorbtuh. Sakemm jiġu l-pulizija. Taw dal-panik kollu għaw ta' nies. Ġew il-pulizija imma net jaħu tal-laħ it-tarġu. Għadhom magħhom. In-nies iċċukkjati. Disprezz kbir li Ġesu Kristu, dik li veru irritani. Storja li nkredu kienet. Jeħduh il-Poliklinika tal-Florjana. Sa dan it-tant in-nies għadha taħseb li kien immigrant Musulman. Jien naħseb mebeda xu Musulmana għalli li hu. Ejwa, għalli kalli. Tajjeb, mela għax il-Bawmettu għamlu lu karikatura, għamet id-dinja kollha storbju. U aħna, ir-reliġjon tagħna li nemmnu fih, ħaqqas nistgħu nisimgħu qudiesa ġejna issa. Battuh ġifieri mbagħad kulħadd tela għalih. Ejwa, kulħadd għala laqqitta, għala. Ftit minuti wara li ġrat. B'mod impressjonanti, il-fra Franġiskan jitla fuq il-pulptu. Jinsisti man-nies biex jaħfru. Tolbu għal din il-persuna, ħadd ma jaħmel xi xkienet għaddejja, ħalluha f'idejn Alla, jiġġudika Alla, aħna m'għandna l-ebda dritt niġġudikaw lil ħadd. Imorru nippruvaw nkellmuh il-Poliklinika tal-Florjana. What happened? Why did you do such a thing in a church? Do you understand what you are doing? Ir-raġel jittieħed l-Isptar Monte Carmeli. Il-provinċjal tal-Franġiskani. Dak il-ħin in-nies saħnet ħafna fil-Knisja. Kien hawn saħna kbira għalihom li ma intervenux naħseb il-patrit ma nafx kien jista' jiġri wkoll. Il-provinċjal tal-Franġiskani jirrakkonta kif iltaqa' miegħu qabel. U minn dak li bdiet tgħid li l-pulizija ndunajt li dak l-istess persuna li jiena fil-kwarta ta' dalgħodu jiena dieħel hawn il-kunvent biex nidħol għall-ikel. Waqqafni għal I want to meet some father because I want to confess. U jiena daħħaltu u offrejt li jekk irid inġiblu xi ħaġa tal-ikel u hekk ma tobsowx li sa jasal mal-istorja bħallin u mbagħad. Imbagħad daħal li sospett għax bida I believe in reincarnation, I am another Hitler, banet jina ma tobsowx li. Dun George, dak il-ħin kienet iqaddes. Jien kont qed inqares kont qiegħed nippretka, u ħin minnhom nisma' l-ajat tan-nies. ħares lura u nara salib nieżel minn fuq il-lemin u l-gandiera fuq ix-xelluk kont fin-nofs. U naħseb jiena kieku mhux għax kelli ktieb f'idejja tal-Vanġelu tal-qari u għaddaftulu kieku ma kontx nieqaf u kont nidħol ġorri għall-mdliera niżlin. Jirrakkonta. Però kieku kont qiegħed inqaddes kien mument ieħor ma kienx waqt l-omelija, kienu salib jiġi rażi. Għastajt każ tiegħu sa barra. Kieku ma kienu x'in-nies ibdew jgħidu wara Patri George, għazgub bdew niżin l-affarijiet imbagħad. Ġifieri jiena l-qata kbira li ħadd barra li qed nara l-affarijiet niżlin kont inabbli ma nista' nagħmel xejn. Jew għal ħares qatt mess tabernaklu.